Il-gvern qabatu eret art pubblika li raġel kien jieħu ħsieb fiċ-ċentru ta' Ħażebbuġ u dan biex titwessa triq il-Fraxxu li twila biss 70 metru. Kmieni filgħodu, ir-raġel li kien juħsib din iż-żona kien informat mill-ġirien li ħaddiema ta' Infrastructure Malta kienu se jeqirdu għal kollox is-siġar li kien ilu jieħu ħsieb tant għoża għal 40 sena. Barra minn hekk twaqqgħu ħajt u kamra żgħira għax skont Infrastructure Malta dawn kienu mibnija illegalment. Madankollu, fit-tweġiba l-istorja pubblikata f'netnews.com.mt, Infrastructure Malta m'għamlet l-ebda referenza għal fatt li x-xogħol sar mingħajr il-permessi meħtieġa mill-awtorità tal-ippjanar u mingħajr l-ebda konsultazzjoni mal-kunsillieri lokali u residenti, ħaġa li wkoll kienet miċħuda mill-Aġenzija tal-Gvern. Appena sabu l-bulldozer ma' wiċċhom għatta residenti li jgħixu fil-qrib ipprotestaw mal-uffiċjali ta' Infrastructure Malta. Fosthom Ġużi li anke appella lil perit tal-Aġenzija tal-Gvern biex almenu ma jinqerdux l-atta siġar tal-lumi li wħud minnhom ilhom miżrugħajn snin, dan wara li ra diversi siġar ta' dwili li kienu diġà nqerdu għal kollox. Ir-raġel spjega lin Net News li wara li kienet jipprotesta mal-uffiċjali ta' Infrastructure Malta u kien imwaqqaf mill-pulizija. Għattaw barra, ma ġew il-pulizija, għax naħseb ċempru l-pulizija, ma xejn qedtilhem tidħol xlaqa. Qed ġew il-pulizija, ma tafżawniex għalli titkellem xejn arrestawk. Għattu t-arrestawni li ma ta' affarijiet, għalli ma tafżawni. Għalli ma twaqqaw tiħu, għalli uħkwiet ma titkellem xejn. Uħkwiet ma titkellem xejn. Il-persuni li kienu qed jipprotestaw akkużaw lil kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Frederick Azzopardi, li qed juża lill-pulizija biex jipproteġuh meta fil-verità huma r-residenti li għandhom bżonn il-protezzjoni minnu. Ġużi kritika wkoll l-awtoritajiet li qabdu bdew ix-xogħol mingħajr l-ebda avviż minn qabel. Imma daw affarijiet li inti m'għandekx taf ta' bniedem x'ħajjiġri u x'ma jiġrix u għalfejn ħadd wassat triq. Għaxab t-jurinaw, mawx għalxiex. Fit-tweġiba Infrastructure Malta qalet li kienu residenti u l-Kunsill lokali li talbu li triq titwessa, iżda l-verità hi li l-Kunsill preżenti ma tal-ebda barka u kienet is-sindku ta' qabel li qablet ma dan il-proġett, xogħol li allegatament qed isir biex jiġu aġevolati biss persuni qrib il-Partit Laburista.